Kimberly Ali ta' 20 sena mill-Birgu wieġbet ħati għall-akkużi miġjuba kontrija dwar traffikar ta' droga. Ali tresqet il-qorti 3 filgħodu wara li ġiet arrestata waqt rejd li sar it-tnejn f'garax fil-Marsa. F'dan ir-rejd instabu 63 ratas ta' heroina, 110 ratas ta' kokaina u 15 ratas crack lesti għal-beħ li ġibu l-valur ta' 4,000 euro. Kif ukoll ammont ta' flus kontanti. Il-mara li għandha 5 xhur tqala ġiet akkużata li forniet il-kokaina, eroina u kannabis fil-waqt li kellha xi sustanzi li ma kinux għall-użu personali tagħha. L-avukati difensuri talbu lill maġistrat Estrid Mejgrima sabiex is-sentenza tingħata minn qorti oħra li tisma' każijiet dwar droga, kif ukoll talbu għal libertà proviżorja sakemm tingħata s-sentenza. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Markent Nimerċija u Ġustine Grek m'oġġezzjonatx għal ħelsien mill-arrest u dan għal fatt li l-mara ammettiet kif ukoll għaliex għandha 5 xhur tqala. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 10,000 euro fuq il-kundizzjoni li l-mara tiffirma fassa darbtej fil-ġimgħa fil-waqt li tosserva l-ħinijiet li fihom trid tkun id-dar. Il-mara ġiet projbita milli tkun fiż-żona tal-Marsa. 5 irġiel Sudaniżi u tfajla Eritrejana ta' 17-il sena nataw sentenza ta' ħabs wara li wieġbu ħati għall-akkużi relatati ma' possess u l-użu ta' passaporti folozz. Ahmed Hassan ta' 27 sena nata 18-il xahar ħabs għaliex huwa stab ħati wkoll li f'Settembru li għadda ħarab mill-kustodja tal-pulizija. L-erba' irġiel l-oħra Idris Yahya ta' 29 sena, Abdul Kader Muhammad Mustafa ta' 18-il sena, Hakim Muhammad ta' 21 sena u Ibrahim Dam Isaac ta' 18 sena li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar wieġbu ħati wkoll li jagħmlu użu minn dokumenti li kienu jafu li kienu folozz u weħlu sena ħabs kull wieħed. L-Eritrejana ntbatet 6 xhur ħabs u ġie ordnat li tingħata attenzjoni speċjali. Anil Kuruvilla Thomas, Indjan ta' 42 sena baqa' jinżamm arrestat wara li kien akkużat li darab gravi lil raġel ieħor f'appartament li t-tnejn jgħixu fih fil-Pjetà. Thomas wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat difensur talbet għal-libertà proviżorja, madankollu l-qorti ma laqgħetx din it-talba minħabba li l-akkużat ma kellu l-ebda akkomodazzjoni apparti residenza li fiha jgħix l-allegat fid-dma.